Il-mexxej Laburista Joseph Muscat fetaħ il-ġimgħa ta' qabel tal-aħħar tal-kampanja elettorali b'laqgħa ma' rappreżentanti tal-Into University Partnerships, kumpanija Ingliża li tispeċjalizza f'joint ventures mal-universitajiet. Il-kuntatt tal-Labour ma' din il-kumpanija f'Malta huwa il-professur Joseph Mifsud li introduċa l-konferenza tal-aħbarijiet ta' Muscat nhar it-tnejn u tkellem dwar il-ftehim possibbli bejn il-Malta Labour Party u din il-kumpanija. Intu kellhom l-idea li japproċċjaw il-Partit Laburista u flimkien jaħsbu pjan strateġiku ta' kif jiżviluppaw din l-idea. Fil-bidu tal-konferenza tal-aħbarijiet Joseph Mifsud introduċa lilu nnifsu hekk. Jiena Joseph Mifsud, by the way, bħalissa qiegħed direttur tal-Higher Education Development ġewwa Into Partnerships. Iżda id-deputat Laburista Evarist Bartolo ħass li l-professur Mifsud ma introduċix lilu nnifsu tajjeb biżżejjed. Kif għadu għal Dr. Mifsud li kien daqsxejn modest fuq kif iddefinixxa lilu nnifsu. Fost il-kredenzjali tiegħu Dr. Mifsud għandu li kien sa ftit ilu President anke tal-Università Ewropea Mediterranja, Emuni, b'ħafna campuses f'pajjiżi differenti u b'inizjattivi internazzjonali. L-għada it-tlieta dan l-istazzjon staqsal il-Muscat dwar relazzjoni li teżisti bejn il-Labour Party u l-professur Mifsud, iżda fit-tweġiba tiegħu Muscat kien xott ħafna. Hija kwistjoni li wara li ħareġ il-programm elettorali kellna kuntatt minant l-Intu li sertaw għandhom il-professur Mifsud bħala x'ismu aħna kif kellna kuntatti ma' nies oħra li ppreferew li ma jidhrux għalulna at this point in time ma nixtiequx nidhru. Dawn il-persuni għalulna mhux problema li aħna jkuntar. Ovvjament il-Dr. Mifsud qiegħed jaħdem qed nifhem jien, mhux qed nifhem jien, għandu kariga magħhom, għamilna rajna li din kien huwa konsorzju li għandu bażi serja fl-Istati Uniti fiċ-Ċina. Iżda fil-ħarġa tal-ħamis The Times żvelat kif dan il-professur li minn din il-ġimgħa sar allejat tal-Labour jinsab fi problemi kbar mal-Gvern Sloven għaliex għandu jtieħ mill-inqas 39,000 euro. Il-professur Mifsud kien president tal-Università Emuni li jibbażata fl-Slovenja u skont rapport ta' awditjar nefaq kważi 14,000 euro f'sena waħda fuq mobile meta kien eligibbli biex jonfoq biss 3,600 euro. Min barra dawn il-ħlassijiet il-professur Mifsud għandu jagħti kważi 10,000 euro għaliex ma tax handover, kif ukoll 15,000 euro għal spejjeż ineligibbli li għalihom approvda l-ebda dokumentazzjoni. The Times irrapportat li mhux qed jiġi esklus li l-Gvern Sloven iressaq proċeduri ċivili jew kriminali kontra l-professur Mifsud.